Min nhar il-ħadd 15 ta' Ġunju sa 30 ta' Settembru mhux se jkun permess xogħol ta' twaqqih jew skavar f'żoni turistiċi bħal ta' Sliema jew Buġibba. F'konferenza tal-aħbarijiet is-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar u Simplifikazzjoni Amministrattiva Michael Falzon qal li huwa tajjeb li wieħed jipprova jsib bilanċ bejn l-interessi diversi tal-ekonomija tal-pajjiż, fosthom it-turiżmu u l-bini. L-iskop huwa li toħloq bilanċ l-hawnhekk il-prodott turistiku mhuwiex biss l-ikel u x-xorb imma anke l-ambjent tal-madwar. Rridu nħarsu wkoll anke l-interessi ta' residenti li jiffrekwentaw dal-postijiet fil-leġġatura, wieħed jipprova joħloq bilanċ bejn żewġ pilastri kbar tal-ekonomija, it-turiżmu u l-kostruzzjoni u mhux lanqas ukoll il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Il-kap eżekuttiv tal-MEPA Johan Buttigieg qal li l-awtorità tal-ippjanar qed tipprova taffi l-inkonvenjent li s-siti ta' kostruzzjoni jġibu magħhom kemm fuq l-industrija tat-turiżmu kif ukoll fuq dawk il-Maltin li fl-istaġun tas-sajf jażlu li jmorru villeġġatura f'xi żona turistika. Wieħed jista' jikseb aktar informazzjoni dwar f'liema żoni huwa projbit ix-xogħol ta' twaqqih jew skavar fuq is-sit tal-MEPA jew inkella wieħed jista' jċempel fuq in-numru tat-telefon 2292 7608.